Fl-okkażjoni ta' 30 anniversarju mit-twaqqif tal-Kunsilli Lokali f'Malta u f'Għawdex, ġie organizzat programm ta' taħriġ bl-isem ta' Train the Trainer għal membri eletti u amministrattivi tal-Gvern Lokali. Dan it-taħriġ li jagħmel parti mill-Istrateġija Nazzjonali għall-Gvern Lokali ipprovda informazzjoni u għarfien lil membri eletti u amministrattivi biex isegwu r-responsabbiltajiet tagħhom skont il-prinċipji ta' governanza tajba. Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli seħqet fuq l-importanza li dawn il-ħaddiema jingħataw lodda meħtieġa biex jadattaw u jindirizzaw bl-aħjar mod l-isfidi u l-bżonnijiet li jiltaqgħu magħhom f'ħidmithom. Permezz ta' dan il-programm Train the Trainer bdejna nwettqu u nimplementaw dak li qed tgħidilna din il-viżjoni b'mod partikolari dwar it-tema governanza tajba u effettiva. Id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni tal-Gvern Lokali Natalino Attart spjega kif dan it-taħriġ sar b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta u l-Emcast. Huwa programm ta' taħriġ li qed jiffoka fuq il-prinċipji tal-integrità u l-etika fuq il-post tax-xogħol, speċjalment għal dawk li jaħdmu fl-amministrazzjoni pubblika u allura għal dawk li jaħdmu wkoll fil-Gvern Lokali f'Malta.